Il-Partit Nazzjonalista ikun oppożizzjoni b'saħħitha u se joffri l-opportunità li jkun gvern alternattiv. Dan ġie sostnut mill-kelliema tul l-attività politika fil-każin tal-Partit Nazzjonalista f'Santa Luċija. Thomas De Martino, president ta' Team Start, tkellem dwar il-ħidma tal-partit u l-importanza taż-żgħażagħ. Issa jeħtieġ li bħala partit immorru oltre milli nkunu oppożizzjoni u nippreżentaw irwieħna dejjem aktar bħala gvern alternattiv. Jeħtieġ li mhux biss naħdmu mill-bankijiet tal-oppożizzjoni, iżda ngħidu kif aħna nistgħu naħdmu mill-bankijiet tal-gvern. Huwa qal li hemm il-ħtieġa li pajjiżna jindirizza l-problema tal-ambjent, tat-trasport u l-prezzijiet tal-proprjetà u l-problema fil-popolazzjoni. Min-naħa tiegħu id-deputat Edwin Vassallo qal li min mhux konxju ta' problema ma jistax isib is-soluzzjoni u l-gvern mhux konxju bil-problema tal-instabilità li rikbet lil pajjiż u qed teffettwa n-negozji. Fakkar li 142,000 ħaddiem jiddependu mill-attività kummerċjali u jekk din l-istabilità tippersisti dawn in-nies se jkunu l-ewwel li jbatu. Jekk din il-problema tippersisti, il-problema tkun din, it-telf tal-valur f'investiment li tiġa sar, iż-żieda fl-ispiża tal-għoli tal-ħajja, it-telf ta' opportunitajiet ta' xogħol, it-telf fil-qlieħ u l-profittibilità min-negozju tagħna. Id-deputat Stephen Spiteri min-naħa tiegħu innota li hu sabiħ li fil-Partit Nazzjonalista naraw l-MZPN u l-Team Start jaħdmu għaż-żgħażagħ. Qal li l-Partit Nazzjonalista jrid jaħdem aktar u aktar biex ikun hawn l-involviment ta' aktar żgħażagħ. U tkellem fost l-oħrajn dwar l-iskandlu tal-beħ tal-isptarijiet fosthom Geringrek, Salluqa u l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex. L-oppożizzjoni ser tkompli b'xogħla, ser tkompli tiddefendi dak li hu tal-poplu Malti. Ser tkompli semma leħena, ser tkompli tassigura u tissalvagwardja dak li hu tal-poplu. Ser inkomplu niddefendu din il-kawża ġusta, ser inkomplu naraw kif dan il-kuntratt jieqaf ħalli l-isptarijiet tassew jitmexxew kif jistħoq ilhom. Stephen Spiteri tenna li l-Partit Nazzjonalista huwa disponibbli li jassisti lill-Gvern biex ikun hemm l-aqwa bidla possibbli għal ġid ta' pajjiżna. Madankollu wissa li l-Oppożizzjoni mhux se taċċetta li l-Gvern jgħaddi bħal romblu biex iwettaq biss il-bidliet li jaqbillu.